Xejriet ta' korruzzjoni sistematika beru fondi ħarġu fid-der f'rapport li jagħti ċertifikat ieħor ta' falliment tas-saltna tad-dritt u l-governanza tajba mill-Gvern Laburista ta' Robert Abela u Joseph Muscat. Ir-rapport jitkellem dwar nuqqasijiet enormi fil-mod kif jiġu trattati każijiet ta' korruzzjoni fil-livelli għoljin tal-eżekuttiv tal-Gvern fost oħrajn u jgħid li proċeduri f'każi bħal dawn baqgħu fi stadji inizjali u saħansitra jibqa' mhux ċar jekk l-investigazzjonijiet meħtieġa inbdewx jew le minkejja evidenza ġdida li qed toħroġ. Fl-isfond ta' dan ir-rapport tal-Unjoni Ewropea li jikkonferma l-ħsara irreparabbli li soffriet il-libertà tal-espressjoni bl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia u li jitkellem dwar nuqqasijiet oħra fis-saltna tad-dritt f'pajjiżna, inkluż id-dewmien fil-qrati, fi stqarrija maħruġa mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Idrin Delija u l-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Governanza tajba Carol Aquilina intqal li dan id-dokument hu prova ċara tal-falliment tal-Gvern Malti milli jiżgura li ssir ġustizzja. Dak li ġara fl-aħħar snin huwa preokkupanti immens. Il-korruzzjoni illi ġrat f'pajjiżna fl-aħħar snin hija rampanti u minkejja kollu li jgħid il-Gvern, il-fatt illi għadhom ma sarux investigazzjonijiet, għadhom ma mxewx kontra, għadhom ma tellawx il-qorti, għadhom ma dewx ġudizzju. In-nies high profile dawk illi kienu fil-poter, il-politiċi u ta' madwarhom huwa preokkupanti ħafna u ġi sottolinjat f'dan ir-rapport. Il-Partit Nazzjonalista qal li jistenna li l-Prim Ministru Robert Abela jieħu azzjoni konkreta u definittiva kontra Joseph Muscat li wara l-elezzjoni tal-2013 ħoloq u ħeġġeġ kultura ta' impunità li biha l-korruzzjoni saret istituzzjonalizzata u waslet għal qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Ir-reputazzjoni ta' Malta mhux se tarġa' tibda timbena. U allura il-poplu Malti u għawċi ħajibqa' iħallas il-prezz qares ta' dak li Robert Abela jibqa' jażel illi ma jagħmilx. Jekk din l-azzjoni ma tittieħedx immedjatament, il-poplu Malti u għawċi se jibqa' jħallas il-prezz ta' reputazzjoni mkissra għal ħafna snin.